Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'akum.
et Pawl, doctor Gentium, exhibit sonus eorum, et infinibus orbis herba eorum. Salmodia, pagina 10. Inti il-Messija binalla l-ħaj, u ħini inxmun bin ġona. Aħru l-mulej intom ġnus kolla, sebħu popli kolla. Għax kbira it-tiba tijaw mana, il-fedelta tal-mulej tibqal dejjem. Gloria lil-Missieru lil-Liben, u lill-Ispiritu Santu, Kif kimmel bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. inti il-Messija binalla l-ħaj, u ħinġmun bin ġona. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Sebba Ġerusalem il-mulej, faħar l-Alla tiegħek Sion. U jisaħħaħ listanek ta' bwibek, u jbirek ġowa fik l-ulidek. U jibat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jisemma leħnu u nħalli s-silġ,
jonfoħ ir-riħ tiegħu jiġri l-ilma. Ma melek ma hebda poplu li l-ħat marra fid-digriti tiegħu. Orja lill-Missieru lill-Himmel u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Inti Pietru u fuq din il-blata jinnibni l-Knisja tiegħi. Inti għodda mażula ta' Kristu, apostlu missirna San Pawl. Inti xandart il-verità fid-dinja kollha. Imbirek Alla u missir Sidna Ġesu Kristu, li mlina b'kull xorta ta' barka spirituali fi smewit fi Kristu. Ekku għazilna fih, sa min qabel il-ħolqien tad-dinja, biex inkunu Quddiesa u bla teba quddiemu fl-imħabba. Id-destinana li nkunu għalihu li ta' adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Skont ma' oġob li rrida tajba tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bijam lina fil-Aziz tiegħu. Iħaħna għanna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-mafra tad-nubit. Skont l-għana tal-grazzja tiegħu li bija fawwarna fl-erfula għal-kollu. Warrafna l-misteru tar-rida tiegħu, skont il-pjan li joġbu jfassal fih min qabel, u li kellu jseħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-ard. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Inti għodda mażula ta' Kristu, Apostlu missirna San Pawl, inti xardat il-verità fin-dinja kollha. Gloria in excelsis Deo. et in terra pax hominum, bone voluntatis, lauda noster, benedicimus te, adoramus
nitolbu għawina mulej Alla tagħna bit-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl. U għati li l-Knisja tiegħek għajnuna għas-salvazzjoni ta' dejjem permezz ta' dawk li bihom għallimta taqdi id-dmirijiet qaddisa tagħha lejk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek tgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilejn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn ġo fommu li kienu jqeduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu is-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. Dan kif ra l-Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru kif ukoll Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak dawwar għajnejh fuqhom bit-tama li jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandix, minn dak li għandi se nagħtik. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu min idu l-leminija u qajmu. Minnu fih tqawwewlu riġlejh u l-ekisi. Malajr qabeż fuq riġlejh u qabad miexi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar l-Alla. In-nies kollha rawh jimxi u jfaħħar l-Alla. Għarfuh li hu kien dak li kien joqgħod jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kolla, jasal leħenu. Mal-art kolla, jasal leħenu. Ismewiti xandru l-glorja ta' Alla, Emili dejħ tħabbar il-firxa ta' sema, jum li ħorjati l-aħbar, lejl li ħori wassal it-tarrif. Mal-art kolla, mal-art kolla, jasal leħenu. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kolla jasal leħenu. Ma d-dinja kolla jishteret klimu. Ma l-art kolla, jasal leħenu.
Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galati. Ħuti, jindanna rafulkom l-Evanġelju li ħabbartilkom jien mhuwiex Evanġelju tal-bnedmin, għaliex jien mhux mingħand bniedem irċevejtu jew tallimtu, imma kien irrevelat lili minn Ġesu Kristu. Intom smajtu bl-inġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija, kif kont nippersegwita bi sħiħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata, u kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi, aktar minn sħabi. Trampari imġennin kif kont ta' tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u l-sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu oġbu jirrevelali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir mingħand bnedmin tad-dem u l-laħam bla ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli jien mort fl-Arabja u mbagħad erġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalem inżulli l-Kefa u bqajt miegħu 15-il ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd, ħlif lil ġagbu u l-mulej. F'dan li qiegħed nikbilkom nixed quddiem Alla li minix nikdem. Il-kelma tal-mulej il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa Ġesu staqsa lil Xmun Pietru, Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej wieġbu, int taf li nħobbok. Allu ira il-ħrief tiegħi. Staqsi ħadd-tieni darba, Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej wieġbu, int taf li nħobbok. Allu ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħass għafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba jekk iħobbux u qallu mulej. Int taf kollox, int taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek
Meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idek u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx. Dan qalu biex juri bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesus sokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Dawn iż-żewġ apostli li tagħhom qegħdin niċċelebraw l-aqwa xhieda, il-martirju, irċivew kelma f'ħajjithom dwar id-tbatija li kellhom jgħaddu minnha. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu jgħid lil Pietru tassew ngħidlek. Meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ inti ftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx. U l-kumment tal-Evanġelista ikompli dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Anke San Pawl fl-esperjenza komplessa għażiża tal-konverżjoni tiegħu sab il-midudet tas-sejħa tiegħu. Jirċievi din il-kelma ta' profezija ibati ħafna minħabba ismi. U stess jirrakkonta kif jirrakkontaw ukoll l-atti tal-Apostli li l-mulej kien ifarġu imma fl-istess ħin jurih li kellu jbati għalih. Diversi bliet sakemm imbagħad is-sejħa tiegħu kienet li jmur Ruma biex hemmhekk jagħti l-aqwa xhieda. Ix-xhieda bit-tixrid ta' demmu. Din is-sena qegħdin niċċelebraw l-1950 anniversarju mill-martirju tal-Apostli Pietru u Pawlu. Qegħdin niċċelebraw dan is-sagrifiċċju li l-mulej laqa bħala offerta spiritwali. Qegħdin niċċelebraw it-tixrid tad-demm tagħhom li fil-Knisja għadu jagħti frott ta' qdusija. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħid li bil-mewt tiegħu Pietru kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Aħna qegħdin nikkonfermaw din il-kelma tal-Evanġelju. Qegħdin nagħtu glorja lil Alla tal-għotja u tax-xhieda ta' dawn iż-żewġ apostli kbar. Illum irridu inġeddu il-fedeltà tagħna lejn il-messaġġ li ġabulna u li tawna u nagħmlu talba speċjali li l-Knisja tkun imbierka bil-qawwa li kellu Pietru u blana li kellu Pawlu. Għax il-qawwa u l-għana ta' dawn iż-żewġ apostli mhijiex fil-privileġġi jew il-flus ta' din id-dinja, imma fil-qawwa tal-ispirtu tal-mulej.
Pawlu jitkellem dwar il-ħeġġa li tiġi mill-Ispirtu Qaddis tal-Mulej biex hu jagħmel ir-rieda ta' Ġesu. U meta Pietru jiltaqa' mar-raġel mifluġ dejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju jgħidlu fidda u deb m'għandix. Imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu ta' Nażaret imxi. Din il-qawwa għadha mal-Knisja u fil-Knisja. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu lil nfusna fil-festa ta' San Pietru u San Pawl hija jekk għandniex il-fidi ta' dawn l-apostli li meta jħarsu lejn il-mifluġ ma jistriħux lejn is-sapport kollu li tagħti d-dinja imma b'fidi u b'fera kbir jitmantnew u nitmantnew u nkunu mqawwija bil-qawwa ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret. Pietru jaqbad lil dan il-mifluġ minn idu il-leminija u jqajmu. Jiena nixtieq nirringrazzja l-Mulej ta' kemm dan il-ġest iseħħ kuljum fl-opri ta' karità tal-Knisja. Permezz tal-djakonija tagħha, il-Knisja kontinwament tmitt ida l-leminija u tqajjem tant nies mill-miżerja tad-dipendenza mid-droga, mill-abbandun, min-nuqqas ta' dinjità u hemm bżonn li tibqa' mhux iċċekkċek il-flus bħala risposta, imma itnewwel lit il-leminija u terfa lill-umanità biex tiskopri id-dinjità tagħha. Il-bib sabiħ tat-tempju jibqa' lina sinjal ta' tama. Ħdejna dan il-bib sabiħ tat-tempju Pietru ta' kull ma kellu. Fid-dawdeb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. U wera l-qawwa tal-isem imqaddes ta' Ġesu. Nimmaġina li dawn iż-żewġ apostli fix-xjuħija tagħhom nislu l-isem imqaddes ta' Ġesu qabel ma mietu. It-tnejn mietu mewta kiefra. Pietru miet il-mewta tal-iskjavi, Pawlu miet il-mewta taċ-ċittadin. Imma tnejn ċarċru demmhom għal Ġesu. Nitolbu l-interċessjoni tagħhom biex aħna inkunu dejjem xhieda tal-qawwa tal-Mulej Ġesu. Qatt u qatt ma nserħu rasna bil-ġid ta' din id-dinja jew bil-privileġġi li jiġu jmorru, imma nitolbu li fina il-Mulej Ġesu juri l-glorja tiegħu permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalla is-sema u l-art. Da kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnu. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier, aħna niċċelebraw il-festa solenni f'ġieħ San Pietru u San Pawl. Nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li għaf aktar minna x'inhu taġid għalina. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma titwettaq jibda fik u fik jintem. U tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jożu dejjem il-fidi li waslilna San Pietru San Pawl missierna u jgħixu bil-fedelta kollha f'kull qasam ta' ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun ma dawk kollha li jwaslu l-kelma tiegħek li tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-talim tal-Apostli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li m'għadhomx japprattikaw il-fidi tagħhom biex iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier fidili l-qadawn it-talbiet tagħna u għat-talb ta' San Pietru u San Pawl. Għajna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna u nittamaw li għad ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej nridejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' isma għat-tiġita ta' knisja mqazza. Konna ferħana bil-festa solenni tal-Apostli San Pietru u San Pawl, inedu fuq l-artal tiegħek mulej dawn l-offerti biex daqskemm nibżgħu min-nuqqas ta' merti tagħna, daqshekk ieħor inqawwu qalbna lis-salvana tjieba kbira tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għax inti jogħġbok tiblina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li ngħallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqa' fil-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret il-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ lid-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokol tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ngħata lina ħal-ħobs, ratti l-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr. Birek, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna u namlu dam tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqadsa Omma Alla Marija, ma' San Giusepp, ma' San Pietru u ma' San Pawl, mal-Apostlu Marti Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen, nidolbu mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' sliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-isfijiet u l-Ministri tiegħek u l-poplu kollu illi inti ksibt għalik. Il-qabit tiba u talb u x-xewqat ta' din il-familja illi inti ridda tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassalna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-aqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
L-apostli glorjużi ta' Kristu ħabbew li xulxin fil-ħajja, ek li anqas il-mewt ma' firdithom. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla salvatur tiegħi. Għaxu xetajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżaw minnu. Wera l-qawwa ta' driegħu, xerret il-dawk li huma mkambra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġud, u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Izrael għaddej tiegħu, għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għalma wiet lil-missirijietna, bris Abramu nislu għal dejjem. Gloria lil-missieru lil-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. L-apostli glorjużi ta' Kristu ħabbew li xulxin fil-ħajja, ek li anqas il-mewt ma' firdithom. Nitolbuk mulej biex twettaqna b'dawn is-sagramenti tas-sema kif dawwaltna bit-tagħlim tal-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox li waqqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u bjabnikom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ħabbrika ta' missierna San Pawl, jallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirbħu aħwa oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infitaħ, San Pawl bil-qawwa tal-kelma, iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema, fejn sħoqilhom jitlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.